fil-litra lill-Rumani l-Apostlu jagħmel din il-mistoqsija. Jgħid, x'ingħidu mela? Nibqgħu fid-dnub biex toktor il-grazzja? Ġieli kien hemm okkażjoni meta kontu qegħdin ixxandru l-Vanġelu xi ħadd u tgħidulu li ġustifikazzjoni hija bil-fidi mingħajr l-opri tagħna, hija grazzja għotja b'xejn, xi ħaġa li mhix mistħoqna favur bla mistħoq. U it-tweġiba tiegħu tkun tajjeb mela nista' ma nagħmel xejn nistalfa xorta le? Jew inkella nista' jekk trid anke nibqa' għaddej fid-dnub għaliex la bil-grazzja mhux xorta ħansalva. Ġieli smajtuha din ħaġa. Infatti kull meta jixxanda l-Evanġelju tal-Grazzja, u verament kun qed ixxanda l-Evanġelju tal-Grazzja li s-salvazzjoni hija għotja b'xejn, hija favur bla mistħoq, mhux xi ħaġa li nimmeritawha bl-opri tagħna, il-bniedem dejjem joħloq din l-oġġezzjoni. U hawn min ukoll li mur pass aktar lura u jgħid, okej, mela ħa naċċetta dis-salvazzjoni, imbagħad juża l-grazzja bħala skuża biex ikompli jgħix fid-dnub. U hawn min jagħmel hekk. X'ingħidu mela? Nibqgħu fid-dnub biex toktor il-grazzja? Tweġiba f'kelma waħda li jagħti l-Apostlu Pawlu huwa mela ħares. Ma jkun qatt xiġifieri min jagħmellek il-ġid tpattilu bid-deni, il-min iħobbok twieġbu billi tobodu, billi tkomplu tinkieħ jew billi turih b'azzjoni tiegħek li tapprezza dak li għamel. Infatti imbagħad l-Apostlu jeżvolġi kapitlu 6 sħiħ tar-Rumani biex jispjegalna fid-dettall għalfejn il-grazzja t'Alla ma twassalx għall-libertinaġġ. U fi ftit kliem l-Apostlu Pawlu jagħmel hekk, jgħid nara, is-salvazzjoni bil-grazzja ma tfissirx biss il-maħfra ta' dnubiet u tikiet biex tmur il-ġenna. Il-maħfra t'Alla hija wkoll il-ħelsien minn dak is-sit kiefer, minn dak is-sit viljak, id-dnub li għal tant snin ħakmek, kisrek, għamillek ħsara, żammek il-bot mill-preżenza t'Alla u mill-tjieba t'Alla u mill-ferħ li jagħti Alla. Dak il-salvazzjoni li jagħti Alla hija salvazzjoni minn din il-ħakma ta' dan is-sit kiefer li huwa d-dnub. Iva, is-salvazzjoni teħlisna bil-grazzja, teħlisna mill-ħtija, jeħlisna wkoll mill-ħakma ta' dnub f'ħajjitna. U f'din l-ikla jien nara dan kollu. Għax l-ikla jgħidu li intom hija tifkira tal-maħfra ta' dnubiet li għandna fi Kristu, mhux vera. Imma wkoll it-tifkira tal-komunjoni tagħna ma' xulxin u ma' Alla. Qegħdin taraw miż-żewġ affarijiet. Issa, il-fat li aħna għandna din ix-xirka malla li aħna meħlusin mill-ħakma ta' dnub u allura li nistgħu ngħixu għal Alla u ngawduh hija wkoll grazzja li kisbinna Kristu bil-mewt tas-salib. Mela ma ngħidux iktar nibqgħu fid-dnub biex toktor il-grazzja, ma ngħidu bil-kontra. Ngħidu għaliex il-grazzja t'Alla kotrod daqshekk fi Kristu Ġesu, aħna llum ħelsin mid-dnub biex ngħixu għalih u ngawduh.